arrestat wara sigħat twal ta' ħidma mill-pulizija wara li saħansitra ġew sparati tiri. Ir-residenti fiż-żona ta' bejn Gwardamanġa u l-Imsida għattaw ħin twil imbeżza meta bdew jaraw ix-xena quddiem għajnejhom sakemm fl-aħħar il-pulizija rnexxilhom jiċċirkondaw lil raġel Serb li għadu miżmum fid-depo b'xorti tajba ħadd ma weġġa' waqt din l-operazzjoni sensittiva. Sorsijiet jindikaw li dan ir-raġel barrani kien meqjus perikolus wara li għeddet lill uffiċjali bi skieken u barma tan-nar. Jidher li kollox beda l-ħabta ta' 7:09 ta' filgħaxija fi triq Rejten fl-Imsida fejn issejħet l-għajnuna tal-pulizija meta s-Serb kien qed jikkawża ħsara fil-proprjetà ta' xi ġirien inkluż karozzi kif ukoll jeddet bi skieken. Ir-raġel li għandu 38 sena beda jeddet lil pulizija permezz ta' sikkina imdaqsa appena waslu fil-post u ħabtulu biex joħroġ. Fost l-oħrajn kien hemm preżenti units mir-Rapid Intervention Unit, mill-Special Intervention Unit u tad-Distrett. Tul l-operazzjoni membri tal-pulizija bdew jippruvaw jinnegozjaw mal-barrani biex dan joħroġ minn daru. Din l-operazzjoni tant żviluppat f'waħda serja li fil-post der ukoll il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà. Fil-post issejħu wkoll 3 ambulanzi u paramediċi. Il-negozjati ma' suspettant baqgħu għaddejjin għal diversi sigħat bilan li jċedi u joħroġ minn residenza iżda kien kollu ta' xejn għal skont sqarrija tal-pulizija is-Serb ma kooperax. Kienu ftit qabel is-satejn ta' filgħodu x'an il-pulizija daħlu fir-residenza tefgħu numru ta' flashbangs. Bis-Serb jiddiżorjenta ruħu u ġie arrestat. Kien f'dan il-mument li wieħed minn 3 iklieb ta' tip Pitbull li kellu Serb attakka lill-pulizija li kienu kostretti jisparaw 2 tiri li laqtu lill-kelb. Uffiċjali tad-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali li kienu fil-post ħadu mill-ewwel il-kelb l-isptar tal-annimali biex jiddewwa. Waqt l-arrest, is-Serb instab fuq is-sodda u fidejh kellu s-senter u l-pistola kkargati. Minn tfittxija li saret fir-residenza instabu mijiet ta' skrataċ, skieken, xwabel, kif ukoll armi bil-ponta magħmulin mill-injam. Ġirien li tkellmu ma' Net News saħħu li l-imġieba tas-Serb kienet waħda ħażina u li diversi drabi nislet biża' f'dawk li jgħixu fil-viċinanzi.